Tajbilhom ħankonsidraw l-aħħar petizzjoni fil-missierna daħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mill-ħażin. U bħala qari għażilt Marku fejn Ġesu qiegħed fl-ort tal-Ġetsemani, Ġesu ġie u sabhom reqdin u qal il-Pietru xmun rieqed, ma kontx kapaċi tassess sija miegħi. Qassu u tolbu sabiex ma tiġux fit-tiġrib. L-ispirtu jrid imma l-ġisem dgħajef u reġa' mar u talab bil-qal l-istess kliem. Amen. Missija tasmawietek kif aħna ninsabu miġburin hawnhekk nitolbuk sabiex tagħtina it-tidwil tal-Ispiritu Santu biex narfu kemm huwa importanti, kemm huwa essenzjali għalina li nfittxuk kuljum fit-talb tagħna sabiex ta' bilħaq ngħixu l-ħajja vittorjuża li qalalna b'nek Ġesu Kristu bil-irxoxt glorjuż tiegħu. Nitolbuk mulej biex fih u bih ngawdu l-ħajja abbondanti, ħajja li ta' bilħaq tixed għal glorja, għall eċċellenza, għal majestà, għal modrija li intu rejt magħna. Illi lajtna mill-ispira tal-ħażen u inkurnajtna bit-tjieba tiegħek. Nitolbuk għalhekk mulej biex nisimgħu discerniment u nfittxu naħżnu l-kelma tiegħek fi qlubna sabiex tkun dik ix-xapla tal-Ispirtu li bija nissiltu u niksbu vittorja sija. Dan tolbuh għal ġieħ ta' ibnek Ġesu Kristu. Amen. Kif għalmuna l-missierna meta konna żgħar, din għalmu ilna iddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Li hija traduzzjoni żbaljata. Ejfa, bir-raġun rridu nitolbu biex il-mulej ħlisna mid-deni fis-sens biex ma jkollniex aċċidenti tat traffiku biex ma nkorrux u dal-affarijiet kollha huwa talb validu, però Ġesu hawnhekk qiegħed jikkonċentrana l-attenzjoni tagħna fuq xi ħaġa wisq aktar importanti milli ma niksru saqajna jew idejna. Ħlisna mill-ħażin poneros jew qed jirreferi għal Satana jew għal ħażen. It-tnejn huma validi, probabbilment ħlisna mill-ħażin u ċoj mill-għadu kattiv tagħna Satana. Il-daħħalniex fit-tiġrib il-għaliex nitolbu hekk, il-għaliex nafu konxi kemm ħana dgħajfa fina nfusna vera, għamekku konna nkunu sinċiri ma' nfusna, naraw kemm ħan inkonsistenti, kemm għandna aspirazzjonijiet sbieħu tajbin però x'inniġu biex insarfu l-kisbiet tagħna, niddiżappuntaw ruħna bl-ikraħ. Din id-djufija hija nattiva fina, aħna laħam, u x'vera. U allura narfu l-importanza li nafdaw falla u l-aħjar espressjoni li biha nuru ta' bilħaq li din nafdaw falla hija billi nirrikorru għandu fit-talb tagħna. Ġesu skont l-erf infinit tiegħu hawnhekk qed jgħidilna biex fit-talb tagħna nikkonċentraw biex il-mulej Alla l-missier ma jdaħħalniex fit-tiġrib, imma aktarx jiddifendina u jħlisna mill-avversarju kiefer tagħna, ix-xitan. U allura bitnub minn kull ħażen. Aħna nixtiequ, aħna li doqna kemm huwa tajjeb il-mulej, aħna li esperjenzjajna il-maħfra tiegħu, nixtiequ illi nevitaw kull periklu għad-dnub. Il-Vanġelu hekk jgħallimna illi minnu maħfur ħafna iħobb ħafna. U allura aħna li issa ngawdu din il-maħfra, din il-barka tremenda minn għand Alla, tajjeb bħala nies maħfura, nixtiequ li ikollna l-biża' Alla li nonorawh, inweġħuh, inħobbuh b'qalbna kollha, b'ruħna kollha u bil-qawwa kollha tagħna. U allura rridu nippruvaw nevitaw il-perikli għal dnub totalment. Frattant nafu illi Alla kapaċi jittestjana. Ġesu qal ma jistax ikun illi ma jiġu skandli. Għalfejn qal hekk. Ħajjiġu tfixkil, ħajjiġu ħafna trappoli qudiemna, ħafna nases, ħafna okkażjonijiet għad-dnub. Kull fejn immorru, anke jekk tingħalaq ġo kamra waħdek, anke jekk tmur fid-deżert,
it-tentazzjoni jiġu miegħek. Ġesu qal ma jistax ikun li ma jkunx hemm skandli, ma jkunx hemm okkażjonijiet illi tidneb. Għaliex hekk? Għaliex fid-digriet etern talla id-dnub hemm postu. Alla fil-erf inskrutabbli tiegħu ried illi id-dnub ikun jeżisti. Id-dnub li għad jiġġudikah u għad ixejnu u għad inadda f'nid-dinja minnu. U allura għalhekk ngħidulu iddaħħalniex fit-tiġrib. Għax nafu Alla kapaċi jittestjana, mhux iġarrabna bl-iskop biex nidimbu, dak ix-xitan jagħmlek. Alla kapaċi jittestjana. Bħalma għamel Abram li finalment ingħatalu din it-tarbija li issa kiber u sar adolescent u Alla qallu Abram. Aqbad il-liben l-għażiż li inti tħobb u mur offri bħala sakrifiċċju. U hemmhekk qed tittestjalu d-devozzjoni tiegħu. Jemminx Abram li huwa Alla omnipotenti li jemmen fih. U appuntu meta kien ħajoqtlu Alla żamlu idu għallu issa naf li inti tibża minni. Ma ċaħħadniex minn ibnek l-għażiż. Ġifieri kapaċi jittestjana. Bħalma wkoll għamel Ġesu, l-Ispiritu xeħtu fid-deżert. U hemmhekk kien sama l-40 jum u 40 lejl u kien mġarrab mix-xitan. Biex Alla juri li issa bat finalment Salvatur li huwa kompetenti biex isalvana. L-testjar tal-Alla huwa biskop tajjeb. Però aħna x'nafu fil-djufija tagħna li Alla nitolbu iddaħħalniex fit-tiġrib. Għaliex kun hemm il-possibilità li aħna naqgħu. Però anke Mosè lil-Lut ta' żmien qalilhom għandkom tiftakru fil-triq kollha lil mulejja tiegħek. Mexxiekom matul dawn l-40 sena fid-deżert. U għaliex? Għadhom fid-deżert għal 40 sena biex jaksek u jġarbek, ġifieri jittestjak, biex ikun jaf x'hemm f'qalbek, jekk tħarisx il-kmandamenti tiegħu jew le. Meta Alla jittestjana, finalment irid jikxef, irid joħroġ għad-der il-ħidma tal-Ispiritu tiegħu fina. Allura Alla qatt ma jittestjana bl-intenzjoni li aħna nonqsuh, li aħna neħduha kontra l-liġi tiegħu. Infatti ġabu jgħidilna ċaru tont fl-ittra tiegħu fejn jgħid illi ħadd m'għandu jgħid meta jkun imġarrab jiena mġarrab minn Alla, għax Alla ma jistax ikun imġarrab mill-ħażen u lanqas lil ħadd ma jġarrab. Fis-sens negattiv, fis-sens ħażin illi poġġina f'sitwazzjoni biex aħna niddimbu kontrih. Le, dawn l-isfidi li jibgħatilna biex aħna narawhom bħala opportunitajiet biex nesprimu l-lealtà tagħna lejh. Aktar minn hekk, Alla meta jittestjana ma jittestjanix aktar milli nifilħu. Kultant hekk nħossuna. Meta fil-qilla u fis-sħana tat-tentazzjoni naħsbu li ma jistax nagħmel mod ieħor. Ma jistax nagħmel mod ieħor f'did-dinja midimba ma jistax ikun lillida. Però l-Bibja tagħmlilna ċara illi ebda tiġrib ma jiġi fuqkom ħlief dak li jiġi fuq kull bniedem, imma Alla huwa fidil u ma jħallikomx li intom tiġġarbu aktar milli tifilħu. Dinja wiegħda tiegħu li Alla ma jistax jiksirha. Ma jħallikomx illi tiġġarbu aktar milli tifilħu u ma t-tiġrib jiftilkom ukoll triq biex teħilsu biex tkunu tifilħu għalih. Ġifieri ninsabu f'liema tista' tkun sitwazzjoni kera, sitwazzjoni gravi, tajjeb, u allura għandek tiġrib illi tiddispra, tiġrib illi tabbanduna l-mixja tiegħek mal-Alla. Hawnhekk għandna garanzija li Alla mhux qiegħed jittestjana aktar milli nifilħu. Mhux se jpoġġi fuq spallejna peace illi jaffiġna. U Alla allura bil-grazzja tiegħu kapaċi li jaqlana anke minn dik il-sitwazzjoni. Alla però ukoll kapaċi jesponina għal assalti mix-xitan. Appuntu għalhekk Ġesu għallimna eħlisna mill-ħażin. U narfu illi x-xitan huwa avversarju illi qiegħed jaħdem kontra Alla u jipprova
jitfi l-effettività tagħna bħala disċipli ta' Ġesu. Kamel ma' Ġob meta xela lil-Alla x-xitan illi żgur li Ġob iħobbok. Inti tajtu kollox, għamtu ħajtu komda, tajtu familja, tajtu ġid, bla limitu. Tifhem. U Satana ingħatalu permess biex joħoddu ġidu u l-familja tiegħu. U aktar quddiem ukoll saħtu. U assalt sataniku mill-nar Ġob baqa' jżomm sħiħ. Kien kapaċi jgħid avolja Alla joqtolni jien se nibqa' nafda fih. Pietru wkoll illi kien imġarrab mix-xitan. Ġesu infatti minn qabel jafżah u jgħidlu xmun ara. Satana xtaq jieħodkom biex jarbilkom bħal qamħ imma jintlab talik biex il-fidi tiegħek ma tonqosx. U int meta tikkonverti saħħaħ il-ħutek. Ġesu bl-interċessjoni tiegħu kapaċi wkoll iħarisna. Frattant, xmun m'għaddix minn dak it-test vera, il-Ġesu ċaħtu 3 darbiet u mill-tarif li għandna dwaru anke aktar quddiem reġa' żbalja meta prova jinoġob man-nies aktarx milli joġob il-Alla, tant li l-Apostlu Pawlu kellu iċanfru pubblikament, mhux vera. Ġifieri il-testijiet hemmhekk qegħdin ngħaddux minnhom jiddependi fuq kemm aħna qegħdin nafdaw f'Alla, kemm aħna qegħdin nirkorru għandu, nassu u nitolbu kontinwament. Meta nitolbu għad it-talba, iddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mill-ħażin, qegħdin narfu l-ewwel ħaġa illi Alla li huwa l-aktar sapjenti, Alla ta' erf li ma bħalu, Alla ġustu ħanin. Għal diversi skopijiet dejjem qaddisa u ġusti, jista' jordna l-affarijiet, jista' jidderiġi l-ċirkostanzi ta' ħajjitna li nkunu attwalment assaltati, misruma u anke għal xi żmien meħuda fil-jasar tad-dnub. Rajna lil Pietru li waqa' Ġesu kellu imur u jirrestawrah lura fix-xirka, però nistgħu nsemmu ħafna nies oħra fl-Iskrittura hija tant onesta illi tirrekordjana anke il-fallimenti tal-aħjar nies maħbubin għal Alla. Ħeżekija kien wieħed minnhom. Ħeżekija, is-sultan Ħeżekija, jgħidilna hawnhekk illi meta l-kapijiet ta' Babel bagħtulu xi ambaxxaturi biex jistħarġu fuq il-għaġeb li kien sar fil-pajjiż, isimgħu għadi. Alla telqu waħdu. Għalhekk Ġesu qalilna itolbuh il-Alla, iddaħħalniex fit-tiġrib. Għax Alla kapaċi għal skopijiet għarfa tiegħu illi jitlaqna waħedna. Alla telqu waħdu biex iġarbu u jaraf kull ma kellu f'qalbu. Din hija r-realtà l-aħwa. Alla iva kapaċi iħallina waħedna biex fl-aħħar mill-aħħar jgħallimna illi waħedna ma nsarfu xejn. Ġesu jgħidilna tant bi kliem sempliċi mingħajri ma tistgħu tagħmlu xejn affattu. Qegħdin nitolbu wkoll lill-Alla illi qegħdin narfu anzi qegħdin narfu illi l-ħajja tagħna hija battalja kontinwa. Il-min jieħu l-fidi tiegħu bis-serjetà u jipprova jgħixha jinduna kemm huwa diffiċli, kemm huwa sfidanti illi inti tonora lill-Alla kull ħin f'kull post ma' min tkun. C.S. Lewis infatti jgħid ħadd ma jaf kemm hu ħażin qabel ma jkun prova b'kull serjetà li jkun tajjeb. Aħna naħsbu, in-nies inġenerali naħsbu li aħna tajbin. Prova b'kull serjetà, b'kull dedikazzjoni, b'kull impenn biex tkun tajb u tara kemm ta' bilħaq tibda taffeċ. Għaliex il-ħajja tagħna hija battalja waħda kontra Satana. Satana darba ġarrab lil David biex jgħod in-nies biex jagħmel ċensiment. Tgħidlix fiha ħażin di. Għaliex
f'dak iċ-ċensiment David kien qed juri kien qiegħed inkixef illi kien qed jafda fl-armata tiegħu u fl-għadd tan-nies tiegħu aktarx milli falla. Id-dinja kemm kapaċi d-dinja tisromna, tħabbilna fija, vera, meta nitkellmu dwar mondanità li inti tkun taħseb u tagħmel bħal bqija tan-nies. Timxi mal-kurrent bħal biċċa sufra f'wiċċ l-ilma ta' xmara. Kull fejn il-kurrent fejn joħodha ma tirreżistix. U għandna ħabta li jekk ma noqogħdux attenti kif qal Ġesu qassu itolbu. Altrimenti titlu fit-tiġrib. Id-dinja ta' madwana illi għandha l-pressjonijiet tagħha Ġesu qal għaliex il-Vanġel ħafna nies ma jemnuhx, għaliex il-ġibdiet ta' dinja u l-qerq tal-għana tar-rikkezzi ġifieri. U x-xewqat ħżiena ta' ħwejjeġ oħra meta jitlu fil-qalb joħonquha l-kelma, joħonquha ma tkunx tista' tieħu nifs, ma tkunx tista' tikber. U ssib bla fejda, issib bla frott. Satana d-dinja u anke l-laħam tal-lar għadu u jien kelb tiegħi nnifsi. Ġifieri naħdem kontra tiegħi nnifsi. Il-bluwa f'qalb il-bniedem hija xi ħaġa esaġerata. Ġabu jgħidilna illi d-dnub minn fejn jiġi d-dnub finalment fil-analiżi finali id-dnub jiġi minnek stess minn ġewwa fik. Ġesu jgħid minn ġewwa l-qalb tal-bniedem joħorġu ħsibiet il-żiena, l-adulterji, il-faħx, l-immoralità, l-gideb, l-idolatri, dawn l-affarijiet li jinizzu l-bniedem għax joħorġu minnu. U ġagbu jgħid l-istess ħaġa. Kull bniedem huwa mġarrab meta jkun miġbud u mħajjar mill-passjoni tiegħu innifsu. Għalhekk m'għandniex inwaħħlu f'ħadd ieħor meta nisbalja meta nidimbu. Mill-passjoni mill-xewqat ħżiena tiegħek innifsek. Irridu allura imqar issa li għandna l-maħfra d-nubiet minħabba l-korruzzjoni li tibqa' fina, il-laħam li jġielet kontra l-Ispiritu Santu, l-Ispiritu Santu jġielet kontra l-laħam, għatem dak il-konflitt fina, tajjeb, il-nuqqas ta' viġilanza fuqna nfusna kemm kapaċi nintreħew fil-mixja tagħna, aħna suġġetti allura nkunu mġarbin. Suġġetti li nkunu nesponu lilna nfusna għal diversi tentazzjonijiet. Ekku, minna nfusna allura weħidna la għandna ħila, la għandna abbiltà u lanqas għandna rieda li nirreżistu t-tentazzjonijiet. Li nqalgħu minnhom u lanqas li naqlbuhom għal vantaġġ tagħna. L-Apostlu Pawlu isimgħu dix-xhieda tiegħu. B'onestà kbira araw x'jgħid. Jiena naqbel bil-ferħ mal-liġi tal-Alla fil-bniedem ġewwien, ġifieri fir-ruħ tiegħi. Nitaxxa bil-liġi tal-Alla. Il għaliex nafu fil-kuxjenza. Illi huwa sewwa li ma tisraqx, ma toqtolx, ma tixxiedx ħaġa b'oħra, ma tagħmilx adulterju, ma tixtieqx wejx tal-oħrajn vera, dawn affarijiet tajbin. Dak li qed jikmandana Alla huwa ġust, huwa sewwa. U Pawlu qed jgħid jiena naqbel bil-ferħ mal-liġi tal-Alla fil-bniedem ġewwien, imma nara prinċipju ieħor fil-membri ta' ġismi. Realtà oħra li qed tiggwerra kontra l-liġi ta' moħħi qed jgħid li għamel is-sewwa u hemm prinċipju fija li qed jgħid li tagħmilx is-sewwa. U jikkaptivani għal-liġi tat-tnub li qiegħda fil-membri tiegħi. Din hija s-sitwazzjoni tagħna l-aħwa. U aktar ma nikbru fil-mulej, aktar ma navvanzaw fil-mixja tagħna, aktar insiru konxji kemm qegħdin niddiżappuntaw il-mulej. Kemm maħniex qegħdin ngħixu skont l-istandard tal-liġi tiegħu. U allura kemm jeħtieġ aktar bil-ħeġġa u aktar konfidenza fih nitolbuh iddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mill-ħażin. Ukoll meta nitolbuha it-talba qegħdin anke nammettu li Alla fil-ġustizzja tiegħu kapaċi u għandu l-jed li ħallina fil-jasar ta' dnubna. Jridu niftakru l-qagħda tagħna hija qagħda ta' grazzja. Alla mexa magħna b'favur vera u ġibidna lejh u jżommna skont il-patt tiegħu, mhux għax ħaqna.
mhux għax ħaqna. F'Salmu 81 jgħidilna il-poplu tiegħi ma semax mill-leħni. Iżrael ma bdinix. Għalhekk ċedejthom mal-istinazzjoni ta' qalbhom biex jimxu fl-intriġġi tagħhom stess. Hija kelma tal-biża'. Vera? Alla kapaċi iċedina għall-istinazzjoni ta' qalbna. Xi ħaġa tista' tiġri u xi ħaġa allura li rridu nitolbuh il-Alla tħallix tiġri fil-ħajja personali tagħna. Allura rridu nollu leħinna l-sema sabiex Alla jibda biex jakkes il-laħam tagħna, jakkes dik l-inklinazzjoni fina biex nesprimu l-għadwa tagħna kontra Alla. Alla kapaċi jakkes il-laħam tagħna, kapaċi wkoll diġà ħoloq qalb ġdida fina. Alla għandna dik il-qalb tal-ġebel u minflokha tagħna qalb tal-laħam li tarfu, li tħobbu, li miġbuda lejh. U koll illi liġġem il-Satana. Satana huwa avversarju feroċi, Alla kapaċi liġmu. Satana mu kapaċi jagħmel xejn mingħajr il-permess tagħna. Xejn. U Alla kapaċi liġmu il-Satana. U koll illi Alla kapaċi li ibirek il-mezzi tal-grazzja li tagħna diversi mezzi biex aħna ta' bilħaq jirnexxielna ngħixu dik il-ħajja vittorjuża. X'inhu ma dal-mezzi? Talb tagħna, il-qari tal-iskrittura, il-meditazzjoni tagħna fuq dak li qegħdin naqraw, ix-xirka ta' bejnietna, illi nieħdu semm mill-ikla tal-mulej biex il-qalb tagħna tkun ikkonċentrata fuqu li ħabna u tal nifsu għalina, dawn kollha mezzi li Alla tagħna jekk nużawhom sewwa tajjeb inkunu mibnijin b'saħħitna spiritwalment. Ukoll qegħdin nitolbuh allura biex Alla joġbu meta nkunu ttestjati illi bl-Ispiritu Santu tiegħu illi jammar fil-qlub tagħna nkunu mwiesna, nkunu sapportjati, nkunu appoġġjati minnu biex nkunu kapaċi nieqfu il-tentazzjoni partikolari li qegħdin naffaċċjaw, li nkunu qegħdin naffrontaw dak il-ħin. Hija talba mill-isbaħ u talba mill-aktar relevanti għalina li nitolbu għallum dak li Pawlu talab għall-aħwa Efesin f'kapitlu 3 tal-ittra tiegħu. Fejn qalilhom li jien qed nitlob għalikom biex Alla jagħtikom skont ir-rikkezzi tal-glorja tiegħu illi tissaħħu bil-qawwa bl-ispirtu tiegħu fil-bniedem ta' ġewwa, illi nkunu fortifikati fir-ruħ. Mhux imperbru ma nafux fejn ninsab, imma qawwija fir-ruħ biex jammar Kristu f'qalbkom bil-fidi biex intom billi għandkom l-eruq u l-pedamenti fl-imħabba tkunu tistgħu tifhmu għal-qadin kollha x'inhu għall-għoli u l-font il-wisa u t-tul tal-imħabba talla illi tisboq kull den. Meta ta' bilħaq, ifhmu għadi, meta ta' bilħaq narfu l-imħabba illimitabli, l-imħabba infinita talla lejna, għandna l-aqwa inċentiv biex attwalment niġġieldu t-tentazzjoni u nelbuha. Vera jew le? Meta nafu, meta nkunu persważissimi illi Alla tant ħobna, illi ma frankajx l-istess ibnu, ma taħlina l-koll. Tajjeb, hemmhekk ħajkollna l-aqwa raġuni għala jien m'għandix immur mal-folla, m'għandix inħalli nnifsi nitkaxkar mal-temp, mal-ħamla, imma nirreżisti għal glorja u s-sebħ talla. Iddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mill-ħażin. Frattant ġieli jiġri li aħna naqgħu, mhux vera. U allura din it-talba wkoll qegħdin nitolbu lil Alla biex meta attwalment naqgħu Alla fit-tjubitu jqajjimna. M'aħniex kapaċi nqumu weħedna, m'aħniex kapaċi nirrestaraw lil nfusna, imma Alla jrid jerġa' jqajjimna u jsaħħaħna, jeħlisna mis-seta tad-dnub. U allura qegħdin nitolbuh biex nindmu malajr. Illa għax hawnhekk ix-xitan bis-sottilità tiegħu meta nidimbu id-dnub jistieden għal dnub ieħor. Vera? Jekk inti kdibt u ħadd ieħor konfrontak, inti ħatejt gidbu oħra biex tagħti l-ewwel waħda minn għalik.
Sakemm nibqgħu fin-nuqqas tandiema, ħanibqgħu nimmultiplikaw id-diżubbidjenza tagħna. U allura eħlisna mit-tiġrib, iddaħħalniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mill-ħażin li Alla qegħdin nitolbuh biex meta attwalment niżolvu nindmu malajr. Nindmu malajr. Mhux għada, mhux il-ġimgħa ta' wara, mhux ħatibqa' tgħix bħal ma għamel David kien jaf illi għamel adulteru u jibqa' minn ma jistqar. Sakemm Alla kellu jibatu l-profeta Natan għallu dik l-istorja ħelwa ta' dak il-bidwi li kellu dik il-ħarufa ċkejkna kien iżomha bħala pett. Tajjeb. U kien hemm ieħor li kien sinjur u kellu ħafna naċ meta ġie xi ħadd ieħor għandu biex jiekol għandu qabad mar għand dan ir-raġel fqir ħaddu l-ħarufa u qatilha u David qallu min għamel hekk ħaqqu l-mewt. U qallu int il-bniedem, int għamilt hekk. Ħadd il-marta ħadd ieħor. David meta kiteb fuq din l-esperjenza qal illi ħass għadmu imkisser ġewwa fih. Meta tibqa' mingħajr ma tistqar l-Alla, tibqa' fin-nuqqas tandiema. Qiegħed iddajjef li kien nifsek. U qed tagħmilha aktar komplessa għada aktar millum illi terġa' tqum fuq saqajk. U nkwantu l-ġejjieni allura, meta nitolbu ddaħħalniex fit-tiġrib iżda lisna mill-ħażin, qegħdin nitolbu l-Alla biex ifittex jipperfezzjona it-taqdis tiegħu fina. Aħna bħalissa ninsabu xogħol għaddej. Tajjeb? Alla beda xogħol tajjeb fina u jwiegħed illi jipperfezzjona ħsal-jum ta' Kristu. U nixtiequ iva illi xi darba naraw dik il-vittorja sħiħa. Illi finalment naraw il-Satana misħuq taħt rijlejna. Alla ma jdumx ma jisħaq il-Satana taħt rijlejkom. Ja weda stupenda. Bħalissa ninsabu fil-jum tal-battalja għada pitada Alla tjatina il-vittorja sħiħa. Illi nkunu liberati kompletament u totalment mid-dnub, mit-tiġrib u minn kull ħażen għal dejjem. Riesa dak il-jum. Iva. U allura ma nix għafen naqtaw qalbna, Pawlu jgħid lit-Tessalonkin l-istess Alla taslim għaddiskom għal kollox. U jien nitlob l-Alla li l-ispirtu kollu tagħkom u r-ruħ u l-ġisem ikunu mħarsin blaħtija sal-miġġija ta' Sidna Ġesu Kristu. Hemmhekk imbagħad li ta' bilħaq il-battalja tagħna tkun intemmet. Bħalissa il-Bibja tiddeskrivina bħala soldati ta' Kristu qegħdin f'battalja kontra l-ħażen, kontra d-dnub. U ma rridux nintreħew, ma rridux naħduha lightly din, irridu bis-serjetà, b'dipendenza fuq Alla l-imbierek illi kapaċi insibuh bħala sur, bħala ken, bħala rifuġju għalina mit-tiġrib. Imbagħad dakinhar tkun seħħet il-talba li Ġesu talab u jibqa' jitlob għalina. Meta jgħid ma nirrikjestax li tneħħihom mid-dinja imma li żommhom mill-ħażin għal darb'oħra. Iżommhom tħarishom mill-ħażin. Mhumiex tad-dinja bħalma jimminix mid-dinja, qaddishom bil-verità, kelmtek hija l-verità. Bħalma bat lili fid-dinja, jien ukoll bat lilhom fid-dinja. U għalihom jiena nqaddes lil nifsi sabiex huma wkoll ikunu imqazza fil-verità. Din hija l-mira tagħna, hija l-mira tal-imgħallem tagħna u nagħmluha l-mira tagħna wkoll li nkunu mqazzin fil-verità. Biex jirnexxielna nagħmlu hekk bħalma qal Ġesu lil-dixxipli fl-ort ta' Ġetsemani. Qassu tolbu, kunu viġilanti, tintraħewx. Toħdux il-fidi tagħkom for granted. Qassu kontinwament u jitolbu kontinwament biex ma titlux fit-tiġrib. Amen.